Paulo Dybala, Leonardo Bonucci, David Trezeguet, Andrea Pirlo, Claudio Marchisio, Alex Del Piero u Thomas Muller. Dawn li qed taraw mhux ritratti imma uħud mill-pitturi mill-isbaħ u perfetti sal-inqas dettall li ħarġu minn idejn iż-żagħżugħ Kyle Duka. Iltqajt miegħu propju f'Belt Welidu, il-Birgum, u jispjega li l-arti minn dejjem kienet fih. Mintu kien żgħir jiftakar lilu nnifsu bil-lapes f'idu ipinġi. Mit-tfulija bdejt bil-lapes f'idejja ġifieri qatt ma waqaf dejjem tipprattika jum wara jum. Ovvjament mbagħad ir-riżultat joħroġ wara snin ta' prattika. Mistħi u fuq kollox b'umiltà, Kyle Duka jgħid li l-isbaħ esperjenza li kellu kienet meta l-attakkant Arġentin ta' Juventus Paulo Dybala kien mistieden f'Malta mill-Community Chest Fund u ffirmalu it-tpinġija tiegħu. Sirt naf li ġej Dybala u Malta 5 tim qabel. Iddeċidejt li impenġih, ovvjament kelli ħafna sijat ta' ħidma f'qasir żmien, allura ħdimt lejl nar fuq biex sa 5 tiem l-estate xogħli. Meta wieħed jirċievi tpinġija bħal din, normalment idendilha x'imkien jew jerfagħha, igawdiha, iżda ftit li xejn jiġi f'moħħu kemm hemm sigħat ta' ħidma warajha, iktar u iktar għal persuna bħal Kyle li għalih dan hu biss passatemp u mhux ix-xogħol proprja tiegħu. Jiena nuża ħafna dettal fil-fatt tistawweġ biex dak li jkun jaraf mal-ewwel prodott li qed nipproduċi jiena. Minkejja popolarità dejjem tikber u l-fatt li t-tpinġijiet tiegħu huma mfittxija, Kyle jibqa' umli u jgħid li fadallu ħafna x'jaqdef fil-waqt li jżomm fi ħsiebu lill-artisti oħra prominenti. Onestament nimxi pass wara pass u jum wara jum naraw l-opportunitajiet li jkolli aċċess għalihom. Naħseb li ħaġa importanti li żżomm saqajk mal-art. Hawn ħafna kompetizzjoni, ġifieri timprovja ħafna biex forsi turi xogħolok f'skala ikbar. U naħseb il-paċenzja, dan passatemp trid ħafna paċenzja jekk m'intix lest li tieħu ċerti sakrifiċċji biex tipproduċi xogħolok jibsa biex tkampa fih.